Minkejja li aħna pajjiż żgħir, xorta ma narawx limitazzjonijiet ta' kemm Malta tista' tikber fis-suq finanzjarju. Dan il-qofol tad-diskors ta' Joseph Portelli, Chairman tal-Borża ta' Malta, feluq il-25 sena tagħha. Portelli tenna kif pajjiżi Ewropej qed jaraw lil pajjiżna bħala eżempju fejn jidħol tkabbir ekonomiku u kif gżiritna għandha tħares il-barra minn xtutna għal iktar prosperità ekonomika fil-futur. Dan se jkun l-objettiv tal-Borża l-25 sena li ġejjin biex pajjiżna jkompli jimbotta iktar minn qatt qabel lejn iktar tkabbir fl-ekonomija lokali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif Malti hija waħda mill-iktar ekonomiji li qed tikber brata maġla u rata ta' tkabbir lokali mistennija tkompli taqbeż dik ta' pajjiżi kbar, bil-ikbar kontributur għal dan it-tkabbir ikun il-konsum domestiku. Il-Prim Ministru nota kif l-investiment f'Malta qed jikber u tenna l-importanza tal-irwol tal-Borża biex tħajjar iktar investituri jitfgħu ħarsithom fuq pajjiżna, xempju tal-prosperità. L-objettiv li jmiss l-Borża issa huwa li tħares lejn swieq internazzjonali biex Malta tipparteċipa fil-kapital globali. Din, qal il-Prim Ministru, hija l-viżjoni tal-Gvern mhux biss għal din l-istituzzjoni iżda għal pajjiżna biex ir-riżultati pożittivi fit-tkabbir ekonomiku jibqgħu jinkisbu. Tkabbir, żied il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna, li mhux se jkun possibbli jekk pajjiżna ma jieħux riskju kultant żmien. Fil-fatt, Scicluna żied jgħid li l-Borża diġà ħadet riski fil-passat li sarfu f'riżultati eċċellenti għar-riżorsi lokali.